David Spiteri Gingell b'kundanna lejn l-eks Ministru Tonio Fenech u l-mod li biħżam l-Enemalta lura milli ddaħħal prattiċi ta' trasparenza u governanza ġusta. Spiteri Gingell lahaq kap ezekuttiv tal-Enemalta fi 17 ta' Lulju 2007 meta ġie avviċinat minn Claudio Grek, assistent personali ta' Austin Gatt u llum deputat nazzjonalista. Waqt il-laqgħa tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, Spiteri Gingell jgħid li dakinhar sab lill-Enemalta f'qagħda mitluqa, zarmata u mingħajr strateġija. Meta mort lura l-Enemalta ħadd il-ġob ta' CEO, kon naf li l-affarijiet fl-Enemalta tisma' u taqra, titkellem għan nies mhumiex feliċi, però qatt ma stennejt in-neglect fil-qafas dak li nsejjaħlu jiena soft management infrastructure li sirt. Spiteri Gingell ilmenta mill-intħil politiku li kien hemm fl-Enemalta u qal li bħala kap eżekuttiv lanqas tħalla jieħu d-deċiżjonijiet dwar min għandu jiġi impjegat mill-Enemalta. Sfortunatament fejn kellu x'jaqsam man-nies, jien ma kelli l-ebda sej fuq id-deċiżjoni li rid nieħu. L-accountability issib lill-kap eżekuttiv. L-eks kap eżekuttiv tal-Enemalta jgħid li minkejja li ġibet l-attenzjoni diversi drabi dwar is-sitwazzjoni inkwetanti tal-korporazzjoni baqa' qatt ma sar xejn. Kien dan il-ħin li Spiteri Gingell semma lil Tonio Fenech, dak iż-żmien segretarju parlamentari tal-finanzi, bħala l-persuna li żamm lill-Enemalta lura mit-trasparenza bl-impożizzjonijiet tiegħu. Din is-sitwazzjoni waslet biex fid-9 ta' Frar tal-2008 Spiteri Gingell tefa' r-riżenja tiegħu. Spiteri Gingell ma kellux irriżenja mill-qwa u aċċetta li jkompli fil-kariga sakemm f'Ġunju tal-2008 il-Ministru Tonio Fenech insista li l-Enemalta tiffirma kuntratt ta' 80 miljun euro għall-installazzjoni tal-ismart meters. Deċiżjoni li ttieħdet minkejja li Spiteri Gingell kien ilu xhur twal jgħid li din kienet se tkun traċedja għall-Enemalta. Jirrispondi l-Ministru tal-Finanzi għal jiena ma jinteressanix il-Ministru tal-Finanzi jien niddeċiedi. Rispondejtu lura, kellu għandek kull dritt, jiena laqqas għandi kull dritt li b'rispett kollu ma naċċettax dak li tajt.